Il-ġimgħa l-oħra kellna laqgħa tal-irġiel u l-suġġett ewlieni kien dwar il-qawwa ta' Alla li taħdem fina. Aktar tard kont qed naqra fl-Iskrittura u iltqajt ma' vers li wkoll kien jirrelata f'dan il-ħsieb. Kont naqra fit-Tinieta ta' Pietru, l-ewwel kapitlu vers 3 fejn jaqra hekk. Għaliex is-seta divina tiegħu tatna kull ma jeħtieġ għal ħajja u għatjiba permezz tal-għarfa ta' dak li sejħilna għall glorja u l-virtu. L-aħwa, illum li se nipparteċipaw minn dan il-ħobs u l-inbit nistgħu nagħmlu hekk għaliex Kristu bil-grazzja tiegħu ħabbibna miegħu. Ħadna ismu. Illum nissejħu Kristjani, imma mhux biss iwritna l-isem tiegħu, miegħu iwritna kollox. U fosthom ingħatajna kull ma jeħtieġ għal ħajja u tjieba permezz tal-għarfa ta' dak li sejħilna għall glorja u l-virtu. Allura l-eżortazzjoni tiegħi għalikom dolodu hija waħda. Emnu tassew fil-qawwa ta' Kristu li taħdem fina. Ejjew nemmnu fir-rebħiet li hu jista' jtina, fil-progress li nistgħu nagħmlu fil-mixja tagħna. Ejjew tassew nelevaw u nematuraw fih il-ktwemmin tagħna fih li jista' kollox, ħalli kliem bħal bil-fidi tista' ċaqlaq il-muntanji jew inkella kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li jqawwini, ma jkunux biss frażijiet distinti li jinsabu fi ktieb antik imma tassew ikunu jfissru xi ħaġa għalina f'ħajjitna, ikunu reali għalina. Wara kollox hu stess għalilna li bis-seta divina tiegħu tagħna kull ma neħtieġu għal ħajja u għatjieba. U dan huwa kliem ta' min joqgħod fuqu le, nafu li Kristu hu l-verità, nafu kemm il-profezija waslet fis-seħħ tagħha, nafu li għandna l-ikbar prova li Kristu huwa l-verità mill-qawmin tiegħu mill-imwiet li qed niċċelebraw dit-tifkira biex tfakkar proprju dan. U għalhekk inħeġġek. Ix-xennaq li tikber fl-għarfa tal-Alla. Ix-xennaq li tagħmel ħwejjeġ kbar bħalma Kristu stess qalilna li qed nagħmlu ħwejjeġ akbar minn dak li għamelu. Ix-xennaq li tgħix fis-safa fil-lusija. Ix-xennaq li teħles minn dak il-vizzju, dak id-dnub li ilu jkeddek is-snin u għadu jkeddek sal-lum. Ix-xennaq imma għafda itlob minn Alla li jaħdem fik ir-rebħa. Itlob minn għandu li tkun liberat kompletament. Itlob li d-dawl ta' Kristu jkun jiddi fik. Itlob minn għandu li tkun kapaċi tgħix bħarstek u ħsibejjietek kontinwament fih għaliex minnu u għalih li b'grazzja kontinwa ntmoti bis-seta divina kull ma teħtieġ għal ħajja u għatjieba permezz tal-għarfa ta' dak li sejħilna għall glorja u l-virtu. Nagħlaq dak ħsieb tiegħi billi nikkwota minn żewġ għanijiet ta' nies li kienu jafu x'jiġifieri din il-wegħda. Nibda billi ngħid is-Santa David fejn jgħidilna il-mulej u r-rej tiegħi xejn ma jonqosni. U wkoll innu li kiteb Charles Wesley li dwar Alla u l-ħidma li jista' jagħmel fina jikteb hekk. In want, my plentiful supply, in weakness, mine almighty power, in bonds, my perfect liberty, my light in Satan's darkest hour, in grief, my joy unspeakable, my life in death, my Lord, my all. L-aħwa, jalla waqt li qed nipparteċipaw minn daw l-elementi qudiemna u nirreflettu fuq dak li Kristu kiseb għalina, nirrealizzaw kemm aħna li bil-grazzja tiegħu u l-qawwa tal-ħidma tiegħu fina nistgħu ngħixu ħajja ta' fidi akbar. Nistgħu ngħixu ħajja aktar elevata għalih u għall-glorja tiegħu. Amen.